Azzjoni oħra ta' nfurzar mill-uffiċjali tad-Direttorat tal-Infurzar fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar waslet biex ineħħu eluf ta' tunnellati ta' materjal tal-kostruzzjoni li kien ilu snin twal jintrema legalment fil-qalba ta' il-bibli fil-limiti tas-Siġġiewi. Ir-rimi sar f'żona ta' madwar 25 metru kwadru li hija karatterizzata minn art agrikola u li tgawdi minn bosta livelli ta' konservazzjoni ta' importanza nazzjonali, fosthom ekoloġiku, xjentifiku u rurali. Kelliem għall-awtorità qal li l-ħidma bdiet sa minn kmieni l-4 filgħodu u diġà saru mal-85 vjaġġ u tneħħew medja ta' 12,000 tunnellata ta' skart ta' kostruzzjoni, madankollu x-xogħol mistenni jieħu bosta jiem. Il-każ imur lura għal 16-il sen ilu meta nħareġ l-ewwel avviż ta' nfurzar segwit b'avviż ieħor 4 snin wara. Bis-sit japplika għal bosta drabi biex jissanzjona l-iżvilupp illegali. Wara li l-applikazzjonijiet li saru ġew kollha rrifjutati, f'Novembru tas-sena li għaddiet id-Direttorat tal-Infurzar daħal fis-sit u ħa azzjoni diretta biex inneħħi l-illegalitajiet hu stess. Madankollu fuq is-sit reġa' beda jintrema l-materjal u kien għalhekk li l-awtorità reġgħet intervjeniet biex tnaddaf is-sit. L-awtorità qalet li se tkun qed torna lis-sit jagħmel tajjeb għax-xogħol ta' tindif li qed isir waqt li se tassigura li s-sit jiġi lura għall-istat oriġinali tiegħu.